Patrimonju li għandha l-Knisja f'Għawdex jista' jitgawda aħjar billi qed jiġi konservat u ppreżentat lil pubbliku f'kundizzjoni tajba. Bgħinuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea s'issa tlesta xogħol ta' restawr f'6 knejjes. Dawn huma l-ewwel minn sensiela ta' proġetti fi proġett akbar immexxi mill-Assoċjazzjoni Kura fi ħdan id-Djoċesi ta' Għawdex. Il-project leader Noel Formosa spjega li x-xogħol lest jinvolvi r-restawr tal-faċċata u l-kampanari tal-Knisja Parrokjali ta' Kristu Salvatur fl-Asri, wieħed miż-żewġ kampanari tas-Santwarju tal-Immakolata Kunċizzjoni u San Giuseppe tal-Qala, it-Tsuntir tal-Knisja f'Santa Luċija, il-kampanar tal-Knisja ta' Santa Margherita f'Tasannat, il-faċċata u fuq ġewwa tal-Knisja ta' San Pawl f'Marsalforn u l-pittura tal-abside xogħol ta' Giuseppe Cali fil-Bażilika ta' Twelid tal-Madonna fix-Xara. Permezz ta' dawn il-proġetti, permezz ta' dawn is-6 proġetti, aħna bdejna it-triq ta' l-inaugurazzjoni, però ma jfissirx li huwa it-tmiem tal-proġetti, għaliex dan il-proġett huwa proġett holistiku, proġett li permezz tiegħu qegħdin nippruvaw noħolqu wkoll itinerarju ta' turiżmu reliġjuż anke permezz tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-proġetti ġew inawgurati b'attività li laqqet isħab kollha fil-Knisja Parrokjali tal-Asri. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana qalet li permezz ta' dawn l-interventi qed ikun żgurat li l-wirt kulturali Għawdxi jiġi preservat. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Aron Farrugia spjega li dawn l-interventi huma parti minn proġett USA b'valur totali ta' €2 miljun mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Għall-isqof Mario Grek dawn il-proġetti jkomplu jsaħħu l-aspett reliġjuż li nnota li f'Għawdex għadu ħaj u awgura li l-kollaborazzjoni u s-sinerġija li hemm bejn l-Istat u Djoċesi ta' Għawdex ikomplu jissettqu fil-ġejjieni.